Il-Prim Ministru Joseph Muscat kiser il-weda li għamel fil-5 ta' Diċembru tas-sena 2011 dik li l-ewwel pass malli jkun elett fil-Gvern ikun li l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara ma tibqax taħdem biż-żejt iżda tibda taħdem bid-diesel. Fil-fatt il-ħamis war nofsinhar il-Bord tal-MEPA approva permess biex l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil sa Marzu li ġej. Hemm commitment politiku ieħor li sar f'Diċembru tal-2011. Sar minn dak li llum huwa Prim Ministru. Illi b'mod immedjat meta l-Partit Laburista jkun fil-Gvern, dan l-impjant li jista' jaħdem minn għada bid-diesel, immedjatament jitħaddem bid-diesel. Interessanti il-fatt li sa qabel bdiet il-laqa li kienet waħda taħraq b'diversi kummenti u mistoqsijiet, l-estensjoni tal-Power Station kienet qed titħaddem biż-żejt mingħajr permess tal-Bord tal-MEPA. Dan peress li l-aħħar permess li jingħata kien sa Ġunju li għadda. Kien fid-diskussjoni waqt il-laqa tal-Bord tal-MEPA li qam dan il-punt kif spjega x-Shadow Minister George Pulicino. Dik id-deċiżjoni biex tiġi estiża laqqas telet f'dal-Bord imma ħadda ħaddieħor fid-direttorat mingħajr l-awtorizzazzjoni ta' dal-Bord. Ukoll nistenna li inti tieqaf għall-inqas għall-entità li tirrappreżenta dan il-Bord. Fil-fatt kien f'dan il-punt fejn qamet il-mistoqsija min ħadd deċiżjoni li l-permess għall-użu taż-żejt jiġi estis minn Lulju l-hawn. Iżda iċ-Chairperson tal-MEPA Vince Kassar ma kienx jaf min ħareġ il-permess li hu żgur u li l-Bord tal-MEPA la ddiskuta u lanqas vot dwar dan. F'diversi drabi waqt l-interventi tiegħu id-Deputat Nazzjonalista George Pulicino kien imwaqqaf milli jkompli jitkellem, b'mod speċjali mill-membri tal-Bord Joe Sammut u Veronique Dalli. Fl-istess laqa Michael Sant fisem il-Korporazzjoni Ena Malta sostna li l-emissjonijiet tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara ma jaqbżux dawk previsti mill-istudji li kienu saru qabel. Dak li qed jinġabar miċ-ċmieni, il-performance huwa skont il-limiti li aħna stipulajna fil-permess bħala MEPA u l-operat huwa aħjar mill-worst case scenarios li ġie studjat fl-IAA. Fil-inħawi ta' madwar is-sitwazzjoni hija daqsxejn iżjed komplikata għax għandek il-kontribut ta' fatturi oħrajn, partikolarment it-traffiku fit-toroq. Wieħed irid japprezza li fil-livell lokali jidher l-indikazzjonijiet preliminari huma li hemm kontribut sostanzjali mit-traffiku. Għamel intervent ukoll il-membru tal-Bord fisem l-Oppożizzjoni Ryan Kallus li sostna li mhuwiex kuntent kif qed jittieħdu d-deċiżjonijiet minn wara l-Bord tal-MEPA. Dik id-deċiżjoni din l-awtorità hawn ġew xi ħadd żgur mhux dal-Bord. Dik id-deċiżjoni. U jiena naħseb kien irresponsabbli illi min f'din l-awtorità dik id-deċiżjoni tajjeb ma ħass illi permess tant importanti tajjeb illi ovvjament kien parti integrali mill-diskussjoni li kienet dan pajjiż tal-aħħar xhur, għall-inqas jiġi konsultat hawnhekk qabel noħorġu hemm barra. Fl-aħħar il-vot dwar l-użu taż-żejt fl-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara għadda b'żewġ membri biss jivvutaw kontra. U bekk il-Power Station ta' Dellimara se tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil. Minkejja li f'Jannar li għadda waqt kampanja elettorali, Joseph Muscat, dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni, kien iddeskriva Power Station li taħdem biż-żejt bħala fabbrika tal-kanċer. Jien nerġa' ngħid bla mistħija ta' xejn għax naf mill-esperjenza tan-nies li ntaqa' magħhom kuljum aħna ħanalqu dawn il-fabbriki tal-kanser u tal-asma.